L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil għal rebħa fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 tal-Partit Laburista kienet waħda imbabsa. Simon Busuttil għal dan waqt intervista mxandra fuq is-sit Lavin Malta it-tlieta filgħodu. Do you think that the election victory of 2017 was a fraudulent victory? Absolutely. It was a fraudulent victory. Fl-2017 il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali b'distak ta' madwar 40,000 vot. Il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil kien abbaża l-kampanja tiegħu fuq kalunja. Ftit ġimgħat ilu l-kap Bernard Grech kien saħansitra talab jirtira l-ftuħ ta' proċeduri interni kontra l-eks kap Simon Busuttil dwar il-gidba E-Grant. Busuttil jirringrazzja lil Bernard Grech tal-ġest li għamel miegħu. Intant matul l-intervista tiegħu dak li hu issa l-assistent ta' Manfred Weber, il-President tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew, kompla bl-istess narrattiva ta' Bernard Grech. Tenna li minkejja li qed jitresqu l-persuni quddiem il-ġustizzja, l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna mhumiex jaħdmu. Does it mean that the institutions are working now? No. Simon Busuttil il-ġimgħa l-oħra flimkien ma' Roberta Metsola u David Casa instiga dibattitu fuq Malta xejjen ukoll il-ħidma tal-Prim Ministru Robert Abela sabiex tkompli tissaħħaħ is-saltana dritt f'pajjiżna. Għalhekk minkejja li fid-dibattitu li instigaw stess, il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Vera Jourova innutat ir-riformi kbar li wettqet l-amministrazzjoni mmexxija minn Dr. Robert Abela fosthom fil-ġudikatura. Do you give him any credit? I'm sorry, I don't buy this. Intant, Simon Busuttil sab ukoll iċ-ċans li jaqbeż at-Times fid-dawl tal-aħħar żviluppi brabta ma' allegazzjonijiet ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus. Bħalma qalet it-Times huwa qal li din il-medja hija vittma. The Times itself, let's face it, was a victim of what happened.